L-awtorità tal-ippjanar ċaħdet it-talba ta' żvilupp ta' art privata fil-Fgura. Dan l-iżvilupp kien se jsir minn kumpanija privata u kien se jinkludi bini ta' triq ġdida li minn triq il-Pluviera għal triq l-Isponsun u anke żona residenzjali. F'din iż-żona fejn kien hemm din l-applikazzjoni rrifjutata hemm dar li ilha mibnija mill-1800 u diversi siġar indiġeni. Hawnhekk f'din iż-żona wkoll kienu nstabu sitt oqbra puniċi. Barra din it-triq l-applikazzjoni kienet tinkludi wkoll bini ta' appartamenti. L-awtorità tal-ippjanar irrifjutat din l-applikazzjoni b'4 voti kontra u 2 favur. One News kellem mas-sindku tal-Fgura Pier Dalli li qal kif bħala kunsill fisem ir-residenti jilqa' din l-aħbar. Aħna bqajna sal-aħħar bqajna li ġildu b'dan il-punt li jisma' dik li għandha bżonn tiġi għan-nies. Ftemna tkellimna wkoll ressaqna fisem ir-residenti ta' dik l-akwata u se nibqgħu naħdmu fuqha. Dan għall-punt illi jisma' l-Fgura ma tiflaħx aktar karozzi, ma tiflaħx aktar bini f'din il-lokalità. Għaldaqstant aħna b'mod unanimu bħala kunsill qed inkunu sodi biex jibqgħu nżommu daw id-deċiżjonijiet fl-aħħar mill-aħħar għal ġitu residenti f'Gurin u xekk.